Ġermaniż ta' 43 sena kien il-vittma ta' inċident ta' traffiku fatali illi seħħ it-tnejn filgħodu. Rainer Mader wasal Malta l-ħadd għal-ħabta ta' nofsinhar neqsin kwart kien qed jaqsam triq it-Torri f'Taslima, dan meta ntlaqat minn Volkswagen Golf. Il-karozza kienet qed tinstaq minn raġel ta' 36 sena miż-Żurrieq illi baqa' sejjer. Minkejja dan ix-xufier kien arrestat ftit tal-ħin wara mill-Pulizija tar-Rapid Intervention Unit. Dan peress li rnexxielhom iwaqfuh ftit tal-ħin wara ħdejn is-Surfside f'Taslima. Għal xi mument jinstema' jgħid lill-Pulizija illi ma laqat lil ħadd. Fil-ħin tal-arrest saret ukoll tfittxija għal xi droga. Skont investigazzjonijiet preliminari, ir-riżulta li l-Malti kien għadu kemm ħabat ma' żewġ karozzi oħra qabel ma laqat lil-Ġermaniż illi mhux l-ewwel darba li kien qed iżur pajjiżna. Ix-xufier qed jinżamm il-Pulizija l-aktar investigazzjonijiet filwaqt li nħattru diversi esperti sabiex jassistu f'inkjesta maġisterjali.